Il-Prim Ministru ħatar bord inkjesta indipendenti magħmul minn tliet ex-ġudikanti biex jinvestigaw allegazzjonijiet b'rabta mal-każ ta' sparatura li fiha kien hemm involut membru tal-korp tal-Pulizija li kien assenjat mal-Ministru Manuel Mallia. Il-bord maħtur skont l-att tal-inkjesti se jitmexxa mill-imħallef emeritu Alberto Magri. Il-membri se jkunu l-imħallfin emeriti JD Camilleri u Filip Xiberras. Fis-qarrija tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru ntqal li lan ta' din l-inkjesta wali tinvestiga l-aġiri u kondotta tal-Ministru tal-Intern u Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallia jew uffiċjali oħra f'konnessjoni mal-każ li kien involut fih membru tal-Korp tal-Pulizija assenjat mal-Ministeru. Il-bord tal-inkjesta għandu jiddetermina l-veriċità jew le tal-allegazzjoni li l-Ministru intervjena biex jagħti l-aġir ta' din il-persuna. Ir-rapport finali għandu jasal ant il-Prim Ministru fi żmien 15 il-ġurnata oħra. Intant il-kunstitabbli Paul Sheehan iddaħħal l-isptar wara li fi triq fejn hemm id-dar ta' ommu fil-gżira komplew l-investigazzjonijiet b'rabta mal-inkjesta maġisterjali. Jidher li hawnhekk inqalet xi kommozzjoni u Sheehan ħassu ġieħ f'sidru. Hawnhekk ittieħed l-isptar Mater Dei attestijiet.